Il-Ministri ta' Roberta Bela jinsabu skomdi għall-aħħar iwieġbu dwar l-aħħar allegazzjoni li għal darb'oħra xeħtet delt il fuq il-kabinett tal-Gvern Laburista. Allegazzjoni oħra illi qed taħkem il-kurituri ta' Kastilja u tqajjem diversi sospetti fost il-Ministri infushom. Dan kif wara li Vince Muscat magħruf bħala l-koħħu xed fil-qorti li hemm Ministru preżenti li kellu x'jaqsam ma' biċċa xogħol ta' kriminalità organizzata, issa il-membri tal-kabinett jinsabu skomdi jwieġbu dwar din id-dikjarazzjoni magħmula mir-raġel illi nata l-proklama sabiex jgħid il-verità kollha. Din is-sitwazzjoni ta' tensjoni daret fiċ-ċar it-tlieta filgħodu meta Net News staqsa lill-Ministru Owen Bonnici iħossu x'komdu għal darb'oħra jaqsam il-kabinett ma' xi ħadd illi allegatament għandu rabtiet kriminali u jekk il-Prim Ministru Abela avviċinax lill-Ministri dwar dan is-suġġett. Inti tħossok komdu illi allegatament għal darb'oħra qed taqsam kabinett ma' xi ħadd li għandu rabtiet kriminali, il-Prim Ministru avviċinakom wieħed dwar dan is-suġġett. Madankollu f'nofs it-tweġiba tal-Ministru, il-Gvern għata xandira l-ġurnalisti biex sussekwentament dar għad-domanda tal-Midja Laburista. L-importanti fil-politika hija li kollok biżejjed serjetà li titkellem u tajt l-affarijiet kif huma u tagħti l-informazzjoni kollha. It-tieni domanda? Nisellem il-Stefan u nitolbu jagħmel id-domanda tiegħu. Intant, bħala Ministru responsabbli mill-koordinazzjoni tal-istrateġija ta' wara l-Covid, mistoqsi x'viżjoni għandu fl-immedjat għan-negozji Maltin u Awċin Owen Bonnici sostna li jinsab kuntent. Iżda issa ma offra ebda soluzzjoni għajr illi tax jifhem illi pajjiżna qatt fadallu jistenna tal-inqas xahrejn oħra. Bħala pjan l-idea tagħna hi kif diġà tħabbar illi l-istrateġija tkun varata qabel Ġunju li ġej, sakemm mbagħad f'Ġunju inweldu din l-istrateġija għal wara il-COVID-19. Jiena kuntent ħafna. Għalaqstant din id-dikjarazzjoni min-naħa tal-Ministru Bonnici twaqqa' għal kollox il-business as usual f'Mejju imwiet minn Roberta Bela.